Blajnuna ta' dar tan-nieqa Tom il-Fondazzjoni Life Network is-sena l-oħra ġew salvati 30 tarbija ta' ommijiet li esperjenzaw tqala li ma kinux qed jistennew u li ma sabux l-appoġġ mingħand il-familja tagħhom. Ħabret dan l-uffiċjal amministrattiv ta' dar Kristi Żammit waqt business breakfast favur il-ġustizzja soċjali l-ġimgħa filgħodu. Żammit irringrazzjat lill-Gvern għall-għajnuna li jagħti biex isir ix-xogħol professjonali ma' dawn in-nisa. Nista' ngħid minn hawnhekk li s-sena l-oħra salvajna 30 tarbija, tistgħu timmaġinaw li 3 snin oħra ħajkunu kien żewġ klassi tal-kindergardens li kieku bis-support ma kinux ħajrnexxielhom ikabru l-familja tagħhom. Flimkien ma' Żammit naqdu wkoll diversi rappreżentanti oħra minn entitajiet u fondazzjonijiet differenti li kollha nnutaw il-progress li sar fil-qasam soċjali fl-aħħar snin. Fost dan kien hemm id-direttur ta' Dar Arka Fawdex, il-Fondazzjoni Midla mad-Dawl, il-Caritas Victim Support Malta, is-Salesjani ta' Don Bosco, San Ġan Antit u oħrajn. Intant waqt konferenza l-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega kif il-Gvern xpruna bil-qawwi l-qasam tal-ġustizzja soċjali fosthom id-dritt tal-vot taż-żgħażagħ ta' 16-il sena, il-paga minima xierqa, tisħiħ fil-benefiċċji soċjali kollha u anke żieda fil-libertajiet ċivili. Minn dik li hija ġustizzja soċjali hija illi tipprovdi opportunità lil kulħadd biex jilħaq il-potenzjal tiegħu. Ġustizzja soċjali ma tfissirx kulħadd l-istess. Ġustizzja soċjali tfisser li jekk int kapaċi tagħmel 10 passi, hemm min jgħinek jekk m'intix kapaċi tasal waħdek biex tagħmilhom dawk l-10 passi. Fil-konferenza tkellmet ukoll mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela, sostniet li msieħba soċjali huma vuċi importanti biex jibqa' jkollna soċjetà aktar ġusta. Ħidma politika tiegħi kienet xprunata l-aktar mill-impenn tiegħi illi mhux biss inkun vuċi għal dawk illi forsi m'għandhomx leħen, iżda wkoll li noffru soluzzjonijiet li ta' bilħaq iġibu bidla għall-aħjar fil-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħna.